Attusa aġġelija friħomja tagħmel kien permezz ta' dan il-qawl Malti li l-blogger u ġurnalist tal-MaltaToday James Debono għażel li jiddeskrivi d-deċiżjoni tal-Gvern li jankra tanker b'140,000 metru kubu ta' gass fil-bajja ta' Marsaxlokk. Fi blog li tella online fl-aħħar sigħat, James Debono qal li fl-opinjoni tiegħu il-Gvern qed jieħu din it-triq minħabba d-dikjarazzjonijiet li għamel fil-ferneżija tal-kampanja elettorali. Jien il-bidla tiegħi fuq da suġġett kollu huwa li l-attusa ġelija friħomja tagħmel. Issa, nafu li dak kien hemm fil-ferneżija tal-kampanja elettorali isa ġi stabilit kif għandhom jimxu l-affarijiet u b'ċerta għaġla. Għalija naqra ġla żejda. Bl-aktar moċċar James Debono qal li l-ewwel messhom saru l-istudji kollha neċessarji. Kellu jsir fl-opinjoni tiegħi li l-ewwel isir studju. Qabel it-tender, qabel ma kien għaddejna t-tender u bdejna EIA fuq proġett partikolari, kellu jsir studju wiesa biex jistabilixxi fejn għandu jsir l-istoriċ tal-gass, hekk għandu x'ikun hemm pereżempju fuq l-istess vapur ir-regasification u l-istoriċ tal-gass u kemm kellu jkun barra fil-kosta. U naraw x'kienu r-riskju. Ir-riskju tal-li jkun fil-port u r-riskju li jkun barra l-port. Wara li stabbilixxejna dan kellha stiratla b'konsultazzjoni ovvjament ma' nista' Marsaxlokk, ma' tal-Abuja u mal-komunità lokali. U mbagħad wara li tittieħed id-deċiżjoni, u mbagħad kellna nagħtu t-tender lill-operatur privat u nibdew lija l-istudji partikolari fuq il-proġett li qed jipproponi dal-iżviluppatur. L-uniku studju li sar, sostna James Debono, wera li fil-waqt li riskju ta' inċident huwa minimu, il-konsegwenzi jekk dan iseħħ ikunu devastanti. Issa r-riżultat li issa li jurina ta' l-istudju huwa li r-riskju huwa remot, però jekk jiġri il-konsegwenzi jkunu devastanti. Jiġifieri jista' jkun hemm anke domino effect fuq l-impjanti li ġaj jeżistu hemmhekk. Fl-istess blog, James Debono appella biex b'mod speċjali dwar l-enerġija ma jsirux dikjarazzjonijiet inveritieri u li waslu biss għal biża' bla bżonn. Eżempju ċar id-dikjarazzjoni ta' Muscat waqt il-kampanja elettorali li l-Power Station ta' Dellimara hija fabbrika tal-kanċer. Qabel l-elezzjoni kien sar diskors li l-Power Station tal-BWSC li jaħdem bil-heavy fuel oil kien fabbrika tal-kanċer. Issa nafu li l-ċeffow mhuwiex l-aħjar tip ta' fuel, però li nassoċjawh mal-kanċer kienet ħaġa naqra ta' barra mid-dinja.